It-titjira kwistjoni hija tal-Malta bin-numru KM 103 li minn Heathrow waslet Malta l-ħabta tas-sija tal-ħamis filgħodu. Persuna Maltija b'bord it-titjira ma li niżlet minn fuq l-ajruplan ittieħdet l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza. F'Mater Dei ġie kkonfermat li l-passiġġier kien infettat bil-Klebsiella, mikrobu li jista' jikkaġuna diversi tipi ta' infezzjonijiet u li jkun perikoluż biss jekk l-antibiotiċi jirreżistu għalih. Esperti li tkellmu magħna qalu li l-Klebsiella tittieħed b'kuntatt dirett prolongat u r-riskju li tittieħed minn persuna għall oħra fuq ajruplan huwa kważi negliġibbli. Il-Ministeru tas-Saħħa konferma ma' dan l-istazzjon li l-bqija tal-passiġġiera b'bord ma ġewx informati b'dan il-każ u lanqas ma sarulhom testijiet. Jidher li f'każijiet ta' Klebsiella m'hemmx rakkomandazzjonijiet internazzjonali li persuni jiġu mwissija u lanqas li jiġu ttestjati. Ġimgħa ilu fl-isptar Mater Dei ġew identifikati 11 pazjent li kienu wkoll infettati bil-Klebsiella. L-awtoritajiet qed jibqgħu jsostnu li m'hemmx lok għall-allarm.